li nirriċiklaw u disponu mill-iskart kif suppost kien l-iskop ta' attività organizzata fuq il-bajja ta' għajntu mill-iskola Teresa Nuzzo tal-Marsa. F'din l-attività tfal ġambru l-iskart li tħalla jġri fuq il-bajja bħal boros tal-plastik u kontenituri. Għal din l-attività partċipaw l-istudenti kollha tal-iskola mill One 1 sal 6 u kienu mistidnaw u il-ġenituri tal-istudenti li uħut minnom attendu il-kap tal-iskola Soru Antonia Buġeja tkelmet ma net news dwar l-iskop tal-attività. Konna ġima partikolari fil-sena skolastika bħalma id-din il-ġima tiġi organizza nanna komiti apposta biex organizza u namlu environmental week U dinija il ħana ħanajtek ta' din l-attività. Tkellimna u kol ma Jackie Graham u Olivia Spiteri li huma tnejn t-nejn mill allima li ħarġu bl-idea għal-din l-inizjattiva. ħana pħala skola għanna tim Ta' Environmental Team najdu lu l-iskola. Għanna um, u koll t-fall, membri f'dan l-Environmental Team, għanna t-żewx t-fall minn kull klassi. Meta xħati bideja bħal din, naddu għal l-Komitat, mbatni t-kelmu għanka fall Mis-soltu għaffarijiet ta' Reduce, Reuse and Recycle, iffukajna u koll um, f'din l-Environmental Week, għaffarijiet bħal Sustainability um, u kuxenza ta' konsum ta' għaffarijiet li t-fall ma' jgħabdu xo, nderru mush ħafna affarijiet u dejjem nikkun smaw, nikkun smaw bot eżagerat li niproduċu ktar trexa u ktar zibelli ġifiri. Ma setax jon li li nitkelmu mawħut mill-istudenti. Nġibru l-iskart u nħadu għost. Narmu il-plastik u laffariet l oħra biex ma xin in Ejna d-dinja. Biex l-iskola organizzad din l-attivita sabet kooperazzjoni mill-Kunsil Lokali tal-Melliħa u anke mid-dipartiment tat-Tindif.